Għanet insellem il-kull min qed jieħu sem u nirringrazzja ħafna u mill-qalb il-kull min ipprepara u ħasem bil-preżentazzjoni li kellna dal-għodu. Għandna ħafna materjal x'nomodu, ġifieri diffiċli ħafna toħloq reazzjoni meta inti f'dawn id-9 minuta konti bombardjat b'tant informazzjoni, b'tant osservazzjonijiet, tant riflessjonijiet, inklużi anke riflessjonijiet profondi ta' Ranier. Jiena nissuġġerixxi li l-ewwel nett nirringrazzja ħafna l-fakultà li ffaċilitat din ir-riċerka li għandha l-validità tagħha, imma nifhmu wkoll li hemm persentaġġ għoli tal-popolazzjoni tagħna li ma jirrispondux is-sondaġġi fuq online, ġifieri rridu nagħmlu wkoll riċerka qabel nieħdu konklużjonijiet apodittiċi jew domatiċi li dawk l-1000 persuna u iżjed li rispondew huma ta' ċertu indikazzjoni imma hemm ukoll perċentwal ta' nies li jkunu fuq Facebook imma mhux bil-fors jirrispondu sondaġġ fuq online. Dan tfisser ukoll li hemm bżonn niċċekkjaw nagħmlu biex ngħidu hekk kontro analiżi anke b'mezzi oħrajn ta' sondaġġi għal bit-telefon, eċetera. Palma konna minna fit-2017 fil-każ tal-partiċipazzjoni għall-Buddis. Din is-sena kif tafu għandna din l-isfida ġdida li kull 10 snin l-awtoritajiet l-istat jagħmel il-ċensiment tiegħu. Tradizzjonalment il-ċensiment tal-Buddis kien isir fl-istess ħin, fl-istess okkażjoni ta' ċensiment statali. Imma fi żmien Monsignor Cremona dan ma sarx, meta mbagħad sirt Arċisqof jiena minna wieħed li kien mhux fl-istess l-10 snin ma kienux għaddew, propju għaddew din is-sena l-aħħar wieħed għamilna wieħed fl-2017. Is-sena ovvjament aħna wara sena u iżjed melqutin bil-pandemija irridu nirriflettu kif għamilna permezz tal-inizjattiva tal-fakultà u anke bl-esperjenzi li qed ninnotaw fuq il-parroċċi fil-knejjes tagħna u anke bil-feedback li jkollna għax-xandir tal-Qudies permezz ta' television u mezzi soċjali fejn qegħdin tassew. Ma mhix kwistjoni biss ta' ritwal. Jiena meta jistaqsuni dwar il-kwistjoni ta' kemm qegħdin jiġu nies il-Knisja, l-uniku statistika biex ngħidu hekk xjentifika li għandna hija ta' 2017. Interessanti ħafna li kif qalilna Father Paul ir-riżultati għadhom fl-istess ilma li aħna fit-2017 konna diġà kellna dak ir-riżultat li 70% almenu jipparteċipaw fil-Ewkaristija almenu darba fix-xahar. Hemm ċertu platò li nħaqna hemmhekk, ma nafx il-qudiem se jiġri. Biss hemm affarijiet oħra li hemm bżonn jippreokkupawna. Ranier ukoll b'xi mod poġġa s-seba' fuq il-ferita konxja li aħna għandna insomma ġenerazzjoni li għadhom tfal ċkejknin fl-esperjenza tal-fid. Anke għaliex mhumiex esposti bħalma qalu għal-ritmu tas-sagramenti bħalma kien ikun ġenituri jew kella persuna adulta fil-passat. U dan huwa sfida kbira ta' evangelizzazzjoni għalina. Jiena meta nara il-lingwaġġ li qed nużaw għal xulxin u bejnietna online, nara kriżi ta' valuri ta' umanità. Aħna qed nitkellmu fuq l-Evanġelju jiena dejjem ħassejt li għamilna tassew bnedmin. Imma aħna għandna kriżi ta' umanità qabel u jista' jkun hija wkoll indikazzjoni ta' kriżi ta' fidi ma mhux biss. Jiena nixtieq nirringrazzja ħafna kappillani li fil-COVID ta' xhieda wkoll din is-sitwazzjoni li għaddejna minnha u għaddej minnha ta' karità konkreta, mhux biss kappillani, reliġjużi, il-Caritas. Dawn huma affarijiet li hemm bżonn ikomplu għaliex l-eżiġenzi konkreti se jibqgħu magħna. Il-kriterju ta' Mattew 25 meta Ġesu
fil-ġudizzju jistaqsina dwar l-opri tal-ħnina għandu jkun kriterju importanti ħafna. Jekk ir-ritwal tagħna ma jwassalx għal dik il-karità konkreta, allura aħna qegħdin f'diffikultà kbira. Issa jista' jkun li iż-żgħażagħ tagħna huma mbedin, jista' jkun ukoll li bil-maturazzjoni taż-żmien bħalma għallimna Ġesu fiż-żewġ paraboli li qrajna fil-Vanġelu tal-Ħadd tal-11 il-Ħadd il-bieraħ minn San Mark, għandna bżonn ukoll nagħtu ftit ċans bil-żerriegħa ma ssirx żbula u tkun lesta l-ħsab millum għal għada. Il-mulej ukoll iridna nieħdu paċenza bi proċess ta' maturazzjoni li jieħu żmien. San Pawl juża żewġ attributi sbieħ tal-mulej u nieqaf dan il-ħsieb u hemm bżonn nirriflettu ħafna fuqhom. Jitkellem dwar il-miżerikordja, jitkellem dwar il-ħniena, imma jitkellem ukoll dwar il-paċenza ta' Ġesu. U aħna għandna bżonn nadottaw iż-żewġ atteġġjamenti tiegħu. Issa intom tgħiduli jekk qed tgħidilna li hemm proċess, allura lesti nistennew. Id-domanda fondamentali li poġġi ukoll hija hemm proċess? Il-poplu tagħna qiegħed fil-proċess ta' maturazzjoni. Dik jiddependu wkoll ftit minna li nieħdu l-okkażjonijiet li dik il-ġest żgħir, iż-żerriegħa tal-mustarda, niżarawha fil-komunitajiet tagħna bix-xhieda tagħna bil-kelma tagħna b'kull mezz u mbagħad inħallu l-Alla jkabbar.